Skema kofinanzjata mill-Fond Ewropew Marittimu se tfisser li sajjieda jibbenefikaw minn fondi biex jimmodernizzaw il-magni tal-bastimenti tas-sajt tagħhom. Għal darba servizzi Ewropej f'Malta se tkun tassisti lis-sajjieda biex bl-ebda ħlas ta' xejn jimlew applikazzjoni ta' fondi Ewropej din id-darba għal skema oħra li tinħabbru biex ikun hemm bdilu modernizzar tal-magni tagħhom sabiex ikunu aktar effiċjenti fuq kollox naraw li naqsu il-karbonju fl-arja tagħna. Il-Kap Eżekuttiv tas-Servizzi Ewropej f'Malta SEM Rodrik Zerafa spjega li fost il-kriterji hemm ir-reġistrazzjoni fir-Reġistru tal-Flotta tal-Unjoni Ewropea għal mill-inqas 5 snin, is-saħħa tal-magna u l-ammont ta' tnaqqis fl-emissjonijiet. Apparti minn hekk fost il-kriterji hemm it-tip ta' sajt li jsir bil-bastiment u anke l-ġranet tas-sajt reġistrati. SEM se tkun qed torganizza laqgħat ta' informazzjoni lis-sajjieda sabiex japplikaw għal din l-iskema ta' fondi Ewropej u toffri wkoll assistenza fil-fażi tal-implementazzjoni tal-proġett. Is-sessjonijiet ta' informazzjoni se jsiru f'Għawdex fil-21 ta' Lulju, f'Marsa Xlokk fit-22 ta' Lulju u f'San Pawl il-Baħar fit-23 ta' Lulju. Il-Ministru għal-Fondi Ewropej u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo Zoppardi tena l-impenn tal-Gvern li jkompli jappoġġja lis-settur tas-sajt b'miżuri effettivi u fondi Ewropej fejn tassew huwa meħtieġ. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari għas-Sajt, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġeja Sajd qalet li l-iskema turi kif il-Gvern qed jaħdem lejn sostenibilità, l-innovazzjoni u l-protezzjoni ambjentali. Qalet li dawn huma kollha prinċipji tal-Viżjoni Malta 2050.